Kif qegħdin nitkellmu fuq il-mużika u dwar il-mużika fost nagħna lil Mirjam Christine. Bonġu Mirjam. Bonġu, bonġu Quentin, bonġu Klara, bonġu. Tajba grazzi, kniħu gost nara lil Eljana, brava ħafna. U nemozzjona ruħi nismaħat kanta bil-Malti. Jiena naffaxxina ruħi ħasra jkunu għadhom żgħar dak l-eċitament dak il-pressure li ġerru magħhom mhux. Però jippreparawhom tajjeb ukoll. U anke l-formazzjoni tal-Junior Eurovision huwa differenti mill-Eurovision innifsu għaliex huwa intenzjonat għat-tfal, jiġifieri anke kif jorganizzaw l-attivitajiet u l-preparazzjoni għalih huwa ferm differenti m'għandux x'aqsam. Le, jien kont tlajt fl-2009 ma' Franceska u Michela. U l-esperjenza għat-tfal hija inkredibbli, esperjenza sabiħa ħafna li titla fuq dak il-palk enormi, tagħmel dawk il-ħbieb, tkanta live quddiem dik l-udjenza, hija opportunità kbira sabiħa li għandha dan iċ-ċans xi ħadd Malti kull sena jitla f'dal festival. Ħa narukom silta żgħira, xi ħaġa żgħira, mbagħad nitkellmu fuq is-suġġett li ġejna biex nitkellmu dwaru dolħdu. Tal-ħajja kulħadd spettatur. Toma Żgħira mill-waħda mill-kanzunetti illi għandek inti f'dan l-album bit-titlu ta' Dilmara li ovvjament jirrappreżenta xejn ħli fil-ħajja tiegħek u xejk. Eħe, kulluwa kollu bil-Malti, aktar kmini din is-sena kienet ħarġet il-single Biftit Kliem. Iftaħar kon ġejt u hekk konna ltqajna iva. Issa fl-aħħar wasal l-album sħiħ, l-album jismu Dilmara huwa kollu imsejjes fuq stejjer personali għalija li għaddejt minnhom. Kulħadd għandu l-istorja tiegħu, jiena nispira ruħi ħafna però minn dak li nkun għext u inħoss li meta nqalqan l-emozzjoni f'dak li jkun nieħu iktar pjaċir niktab fuq il-verità, fuq dak li tkun għext, għax tkun taf eżattament x'qed tgħid u x'tixtieq twassal. Ma' tnedija tal-album ħajrġa' din is-single ġdida jisimha Mill-Għad Bal-Ġew. Kuntenta ħafna, grazzi ħafna s'issa diġà anke support vera qawwi. I'm humbled kif jgħidu bl-Ingliżi ġifieri u kuntenta li fl-aħħar wara da' żmien kollu irnexxi li illi se joħroġ għal pubbliku. Mirjam, il-kanzunetti huma kollha bil-Malti u x'hekk? Kollha bil-Malti. X'hit tfisser għalik il-lingwa Maltija meta tkanta bil-Malti? Jiena fil-passat dan mhux l-ewwel album imma dejjem ħdimt bl-Ingliż iktar. Il-mużika Maltija però bil-Malti toġobni immens u inħossni nesprimu ruħi aħjar, probabbli għax hija l-lingwa tagħna meta nikteb bil-Malti. Bħalissa hawn support enormi għal-lingwa tagħna, speċjalment mużika bil-Malti, u fi żmien fejn inħoss li hawn challenge qawwi għal-lingwa tagħna għaliex ovvjament online illum iż-żgħażagħ tagħna u t-tfal tagħna ħin kollu online u volum qawwi ta' siti kollha bl-Ingliż. Almenu flimkien ma' sħabi oħrajn li qed joħorġu ħafna materjal bil-Malti qed nagħmlu forsi dik il-parti żgħira tagħna wkoll biex nippruvaw nippreservaw il-lingwa tagħna kemm jista' jkun. Issa qed nifhem li biex toħroġ album trid ħafna ħafna preparamenti, Mirjam. Kemm ilkom tippreparaw? Jiena dan bdejtu ftit ta' snin ilu mbagħad kelli nieqaf minħabba ċirkustanzi personali. Immissa dis-sena kollha l-istudio, il-kanzunetti, tir-rekordja l-mużiċisti għax huwa kollu live. Biex imbagħad tir-rekordja l-vuċijiet, tagħmel l-artwork, il-website, il-video. Le, hemm ħafna xogħol. Però nammetti li huwa perjodu maġiku ħafna sabiħ. Immissjajtu għax inkien ilni ħafna. Għax inti għamilt żmien wif għawx hekk Mirjam? Jien kont se nieqaf, jien kont ħadd deċiżjoni li għad issa il-nwies u issa ma naħsibx li għandi s-saħħa nerġa' u mbagħad kienet it-tifla li it-tifla għandha ħafna minni u bdejt nara quddiem it-televiżjoni bdejt tfakkarni kif kont nagħmel eżatt jien. Tkanta u kif tiġi sigla tal-kartuns li tħobb tarajiet tkanta u tisfen. U għatt imma jiena hemm mega tal-passjoni qed jien ġvida sek. U mbagħad anke grazzi għas-support ta' minn huwa qrib tiegħi tawni ħafna inkoraġġiment u għat ara, ejja, ħanamilla. Qed titkellem dwar l-inkoraġġament u l-kuraġġ, il-kuraġġ u l-ħsieb tal-kuraġġ huwa msejjes ukoll f'ħafna mill-kidba ta' dan l-album.
għalfej tagħti daqstant importanza fil-messaġġ li titwassal meta titkellem dwar il-kuraġġ? Għaliex mingħajru tieqaf, fil-fatt għandi kanzunetta jisimha Kuraġġ, għandi ora jisimha Tieqaf qatt. Mhuwiex faċli u kulħadd għandu l-istorja tiegħu. U meta tkun makus xi kultant kelma ta' xi ħadd ittellak, kanzunetta ittellak, biċċa mużika xi kultant tagħtik dak il-kuraġġ. U jiena għalija huwa terapija wkoll, ġifieri meta kont qed nikteb kien terapija lija stess. F'ma sens. Għax fis-sens inħoss illi flok tkellimt ma' xi ħadd, tkellimt bil-pinna u tkellimt bil-mużika. Allura forsi mill-ftit li rnexxi li nikteb jien dal-erba' kelmiet li ħarbixt, forsi jkun hemm għal persuna waħda illi tisimgħu u tgħid anke jien bħalissa għaddejja minn hekk u taf li għandha raġun pereżempju, jiena nispira ruħi anke minn artisti oħra Maltin, ġifieri naf li l-ġimgħa d-dieħla wkoll ħabiba kbira tiegħi ngħaddina tsisa wkoll se toħroġ xogħol ġdid. U kemm nieħu gost nara illi kollha kemm aħna qed niġbdu ħabel wieħed. U timbuttaw il-lingwa Maltija u l-lingwa Maltija. Tara l-lingwa Maltija sfida hemm barra. Hija sfida iva. Għaliex dan impruvjajna ħafna għaliex grazzi għalikom li qegħdin fil-mezzi tax-xandir inħoss li qed tagħtuna iktar support. Kien hemm żmien ftit ta' snilu illi kienet vera diffiċli biex tagħmel xi ħaġa bil-Malti u tiġi aċċettata. Għax daf l-aħħar mill-aħħar tista' taħdem kemm trid imma jekk il-mezzi tax-xandir ma jgħinux, kif se tasal għand il-pubbliku. Però xorta l-volum qawwi li hawn ta' mużika ġdida barranija huwa enormi biex tikkompeti magħhom. Naħseb mhux każ li tikkompeti ta' jiena, naħseb li każ li jkun hemm taħlita ta' tnejn illi tiġi aċċettata mit-tnejn. Għalhekk, għalhekk, imma mxejna ħafna l-qudiem u jiena nħossda l-aħħar tliet snin erma' għaw ħafna artisti lokali li qed jagħmlu l-kuraġġ u qed jippruvaw u fl-aħħar mill-aħħar grazzi għal pubbliku wkoll li qed jaċċettana u qed ifittixha l-mużika Maltija. Mirjam, grazzi li kont magħna dal-għadu, grazzi li kont awguri għalejla u jalla tkun okkażjoni sabiħa li wkoll taqsam ma' sħabek u dawk li fajkun għadin jattendu għal din l-okkażjoni. Grazzi, napprezzaw aħna wkoll l-impenn tiegħek, jiena nafu tiċċini s-sitwazzjoni hemm barra.